Alan Bellini għadnas Franċiż ta' 44 sena nhar il-25 ta' Settembru ta' l-2008 kien niżel jodos fil-bajja ta' Xlendi. Bellini huwa missier ta' 6 tfal u miżżewweġ Franċiża. Dakinhar huwa niżel jodos iżda sal-lum 4 snin wara dan l-għaddas Franċiż għadu meqjus bħala mitluf. Il-ħamis 25 ta' Settembru 2008. Is-sija u nofs ta' wara nofsinhar. Alan Bellini jkellem lil martu Valerie u jgħidilha li se jmur jodos f'dik li teknikament tissejjaħ skill dive. Jiftehmu li jiltaqgħu fil-5 ta' wara nofsinhar. Is-satejn ta' wara nofsinhar, Alan Bellini jidher fil-bajja ta' Xlendi b'żewġ ċilindri tal-arja ta' 12 litru kull wieħed u ieħor ta' 7 litri. Il-3 u nofs jinżel għal eżerċizzju tekniku permezz ta' dawn iċ-ċilindri font ta' 70 metru. 5:15, Valerie tmur tistennieh, iżda sa' sija u kwart wara Bellini ma rritornax l-art. Jiġu informati il-pulizija. Dejja għandi li l-ispettur Ġozrik mifsut li dak iż-żmien kien stazzjonat f'Għawdex fejn kien mexxa anke l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ miegħu. Se nkunu qegħdin nitkellmu dwar kif kienu saru t-tfittxijiet u x'kien ġara dakinhar illi sallum kif edna l-għaddas Franċiż għadu ma nstabx. Spettor mifsut, ninsabu l-bajja ta' Xlendi, morru lura 4 snin. Tista' tirrakkontanna x'kien ġara u kif ġejtu informati u x'ġara dakinhar tal-każ? Iva, aħna dik il-ġurnata 25 ta' Settembru għal-ħabta ta' xis-seba' kienet daħlet informazzjoni fuq is-surġent li kien tal-Assa illi persuna għaddasa fil-fatt imbagħad kien Sur Bellini kien niżel jodos ħabta ta' xis-satejn, ħareġ minn Xlendi u ma kienx irtorna lura sa xis-seba'. Il-5 u nofs ta' wara nofsinhar jintbagħtu għaddasa tal-Forzi Armati mis-sezzjoni tal-EOD, kif ukoll il-lanċa tas-salvataġġ il-Melita Train u l-patrol boat P-32 mill-iskwadra marittima u helikopter. Tibda tfittxija intensiva fi Xlendi. L-informazzjoni li kellna dak l-istadju kienet illi s-Sur Bellini kien niżel jagħmel test dive suppost kellu jieqa' oriġinarjament kellu jieqa' biss fil-bajja innifisha li qiegħda hawnhekk warajna. Però mbagħad sussekwentament sirna nafu illi kemm minn persuni li kienu qegħdin fil-viċinanza kif ukoll minn għaddas oħrajn illi Bellini kien ħareġ biex jesplora xi għerien li qegħdin hawnhekk fl-akwati li hu kien imdor jinżel fihom. Però mbagħad sas-seba' ma kienx għamel ritorn lura. L-10 ta' filgħaxija minħabba l-kundizzjoni ħżiena tat-temp, it-tfittxija tiġi sospiża u tissokta l-għada filgħodu. L-ispettur mifsud jispjegalna x'ħareġ mill-investigazzjonijiet. Differenza minn dives tas-soltu milli sirna nafu fl-investigazzjoni kienet illi Sur Bellini kien niżel waħdu. Fejn is-soltu f'dat tip ta' dives dejjem suppost ikollok badi miegħek persuna oħra li toħsieb anke kien għal x'inċident kun jista' jissopportjak. Saru wkoll tfittxijiet taħt l-irdumijiet ta' Kerċem, iżda wara aktar minn 30 sija ta' tfittxijiet intensivi li kienu kkonċentrati il barra minn ras il-Bajda u ras Maħrax u anka fil-wiet ta' Xlendi, Alan Bellini baqa' ma nstabx. Għamilna iva bħala pulizija konna għamilna search ġol-wiet li għati għal hawnhekk. L-intis kien li forsi wara d-dajf forsi kien ma jiflax tala ġol-bajja baqa' hemmhekk u sfortunatament forsi tilef ħajtu hemmhekk. 3 ijiem wara t-tfittxija fil-baħar tiġi sospiża għal kollox. Saret ukoll tfittxija fir-residenza tiegħu fil-Munxar u fiż-żewġ karozzi tiegħu. Aħna bħala pulizija wkoll konna għamilna inquiries kemm ma' ħbieb mal-familja tiegħu fil-fatt mal-mara tiegħu u anke ġew residenza tiegħu. Ġbarna konna levajna xi affarijiet u equipment li kienu tiegħu fosthom anke computers kif ukoll computer li kien juża ta' xi ħbieb tiegħu. Għalkemm saru diversi tfittxijiet ma nstabu l-ebda fdalijiet jew xi oġġetti li setgħu jappartjenu lilu. Alan Bellini flimkien ma' martu Valerie li hija Franċiża wkoll kienu ilhom joqogħdu l-Munxar minn Marzu tal-2008.